Gvern ġdid nazzjonalista, il-membri tal-korpi dixxiplinati jkunu intitolati li jirċievu pensjoni wara 25 sena ta' servizz bil-possibilità li jibqgħu isservu anki waqt li jirċievu l-pensjoni. Iksaħaq il-Partit Nazzjonalista tul konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mid-deputati Peppe Fenekadami u Graziella Gallia. Peppe Fenekadami tenna li Gvern Nazzjonalista jintrabat li wettaq din il-proposta biex permezz tek ikun hemm tisħiħ fil-korpi dixxiplinati fejn fost l-oħrajn tiġi meqruda id-demotivazzjoni li hemm fil-korp tal-Pulizija u qal li huwa fundamentali għal Partit Nazzjonalista li tingħata l-attenzjoni li hemm bżonn għal dan il-qasam. Gvern Nazzjonalista immexxi minn Prim Ministru Bernard Grech qed jintrabat minn issa illi kull membru ta' korp dixxiplinat, pulizija, soldat, protezzjoni ċivili, uffiċjal tal-ħabs, illi jażel li jibqa' iservi f'dak il-korp iddixxiplinat wara 25 sena servizz, dik il-persuna ma titlifx il-pensjoni barra illi tibqa' tieħu il-paga. Graziella Gallia minnaħa tagħha qalet li l-Partit Nazzjonalista huwa kommess li jsir l-investiment meħtieġ fil-korpi dixxiplinati biex dawn ikunu jistgħu jiffunzjonaw aħjar. Hija qalet li huwa importanti li jkollna serenità f'dawn il-korpi għax ifisser li b'mod awtomatiku jissaħħaħ is-servizz lejn il-komunità. L-investiment tagħna, l-investiment tal-Partit Nazzjonalista fuq il-korpi iddixxiplinati biex ikun hemm rispett lejn il-membri kollha ta' dawn il-korpi, rispett li wara kollox kull membru jixraqlu, kif ukoll ikun hemm dinjità u kif ukoll riżorsi lil dawn il-membri biex ikunu jistgħu iwettqu xogħolhom bl-aħjar mod, kif ukoll ikun hemm garanzija wkoll ta' sigurtà u ġid għall-poplu Malti u Awċi. Fl-aħħar snin il-Partit Nazzjonalista kien strumentali biex jiddaħlu l-Pulizija fil-komunità u kif ukoll biex isiru l-emendi fid-distretti tal-Pulizija biex jirriflettu il-frontieri tal-Kunsill Lokali. Il-ħadd li għadda l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech ħabbar il-proposta tiegħu għal korpi dixxiplinati li diġà intlaqet b'mod tajjeb ħafna. Gvern immexxi minni lill-membri tal-korpi dixxiplinati dawk li jkunu intitolati li jirċievu pensjoni wara 25 sena servizz, aħna rriduhom li jkollhom il-possibilità li jekk iridu jibqgħu jagħtu is-servizz lejn din l-art li tant iħobbu, imma jibqgħu ukoll mhux biss jitħallsu tal-paga imma jieħdu il-pensjoni illi huma intitolati għaliha. James Aronellu, Net News.